Xara bank li tani l-opportunità illi n-informa n-nis dwar meta Malta kella tiħu deċiżjoni jekk tidħol fl-Unjoni Ewropea jew le. Tani dak iċ-ċans li nesprimi ruħi permezz li naqleb id-diżabilità l-abilità quddiem ħafna nies. Xara bank lili iżommni quddiem it-televiżjoni nhar ta' ġimgħa nkun irrid noħroġ sakemm ikun qed nagħmel make-up u jħallini hemm u dejjem mhur tard minħabba Xara bank.